Din hija inizjattiva li ser tipprepara s-settur tal-kostruzzjoni għal-futur. Hekk stqarret id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi Deborah Xkembri b'reazzjoni għall-iskema li ser tara 69 persuna jew kumpanija igawdu minn investiment totali ta' 3,600,000 euro sabiex jeqilbu l-makkinarju tagħhom għal dak li niġġes anqas jew li jaħdem permezz ta' hybrid jew totalment bl-elettriku. Din hija inċentiva li żgur kienet tajba għal nies li qegħdin fil-kostruzzjoni, imma jiena ngħid ukoll għall-komunità, jiġifieri jiena din l-inċentiva inħoss li hija inċentiva li minnha se jgawdi l-poplu. Din l-iskema ser twassal biex l-emissjonijiet minn dawn il-vetturi tal-kostruzzjoni jitnaqsu bin-nofs. Xkembri notat kif fil-waqt li l-inġenji li qed jintużaw bħalissa fis-settur setgħu jibqgħu jintużaw għaliex huma konformi mar-regoli tas-settur, il-Gvern issa qed joffri din l-opportunità biex dawk involuti fis-settur jippreparaw il-flotta tagħhom għall-futur. Għandna issa wkoll inġenji li jintużaw fil-kostruzzjoni illi se jkunu jagħmlu inqas ħsejjes, ħajkunu jagħmlu inqas ħsara lill-ambjent u allura qed nippreparaw l-industrija tal-kostruzzjoni għall-futur.